Waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, ħareġ ċar li l-Partit Nazzjonalista m'għandux politika ċara fejn jidħol il-prezz tal-fuel. Inti favur politika ta' hedging jew favur politika li l-prezz jinbidel xar b'xar fejn jidħol fuel? Jiena favur il-politika li tissarraf l-aħjar għall-konsumatur. Li hija xiex bħalissa. Illum li nista' ngħidlek jiena li l-gvern tiegħek u l-gvern tiegħi mhux il-gvern. ta' deċiżjoni żbaljata. Taqbel mal-policy tal-hedging iva jew le? Mela, aħna llum ma nafux x'agreements għandu l-gvern. Ir-reviżjonijiet ġifieri kull meta għandhom isiru. Ta' xiex. Inxa tagħmel? L-ewwel, definittivament ma nieħux id-deċiżjoni li ħa Joseph Muscat. Għax tagħmel kieku? Martes, kellek iċ-ċans tagħmel erba' mistoqsijiet u weġbitek. Ma nistax ngħid x'se nagħmel la darba aħna qatt inkunu fil-gvern. Ix-Shadow Minister Martes Portelli kwotat statistika li mhux dik uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Unjonat għal kollox li numru ta' pajjiżi żiedu il-prezz tal-fuel. Staqsejna għalfejn il-Partit Nazzjonalista kien olla t-tariffi tad-dawl darbtejn fl-2008, meta ż-żejt kien irraħas sostanzjalment. Martes Portelli iddefendiet dan il-pass. U l-gvern ta' dak iż-żmien ħadd deċiżjoni illi għandu jkun hemm inċentiv biex inti jista' jkun ma taħlix dawl u ilma bla bżonn